Il-portijiet ta' Malta minn dejjem servew ta' dar għal dajjes tradizzjonali tal-injam, kull waħda b'karattru uniku li jirrifletti l-kultura rikka ta' gżiritna. Fid-dawl ta' dan, il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali nieda skema ta' preservazzjoni ta' dajjes tradizzjonali, immirata sabiex tagħti sosten finanzjarju lis-sidin ta' dajjes tradizzjonali tal-injam, fosthom il-Luzzu, il-Kajikka, Firilli, Frejgatini, dajjes tal-Pass, dajjes tal-Latini u oħrajn. Il-Ministru Owen Bonnici spjega kif din l-iskema ser jibbenefikaw minna minimu ta' 16 applikant u ser tkompli tħares dawn l-opri tal-baħar li fil-waqt li huma wirt kulturali tant isebħu li bħaw il-portijiet fil-gżejjer tagħna. L-iskop tal-iskema huwa li aħna ngħinu lil dawk il-persuni li għandhom dajjes tradizzjonali Maltin b'għajnuna finanzjarja modesta li tmur għal manutenzjoni ta' dik id-dajsa tradizzjonali Maltija. F'moħħna għandna dawk id-dajjes purament tradizzjonali illi għandhom funzjoni jew ta' trasport jew inkella ta' sajt li normalment tintuża mod artiġjanali. U dan huwa pass ieħor biex inkomplu nippreservaw aspetti differenti tal-istorja ta' pajjiżna. Is-Segretarju Permanenti Joyce Dimek spjegat kif l-għajnuna li ser tingħata permezz ta' din l-iskema lis-sidin ta' dajjes eliġibbli ser tlaħħaq sa massimu ta' 5,000 euro lil kull applikant, b'total ta' 8,000 euro u ser isservi sabiex tkopri l-ispejjeż assoċjati mal-preservazzjoni u l-manutenzjoni tad-dajjes tradizzjonali tal-injam, inkluż tiswijiet, restawr u manutenzjoni meħtieġa. Din l-iskema hija immirata għal dawk li għandhom dajjes tas-sajt li huwa sajt tal-passatemp. Dawk li aħna nsejħulhom kategori MFC u S, ġifieri mhux dajjes ta' sajt professjonali, taqna senatu sa massimu ta' 5,000 euro lil kull applikazzjoni, sintendi jekk dak li qed jiġi propost se jiġi evalwat u jkun instab li huwa eligibbli. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema ser jintlaqgħu sal-4 Ottubru li ġej u għal aktar informazzjoni wieħed jista' jaċċessa s-sit kultura.gov.mt/skema ta' preservazzjoni tad-dajjes tradizzjonali.